Ir-rata tal-għoli tal-ħajja f'pajjiżna u l-pis tal-prezzijiet qed jibqgħu joffru sfida enormi sabiex il-familji jwasslu sal-aħħar tax-xahar bl-aktar statistika riċenti tal-NSO u l-Eurostat turi illi l-għoli tal-ħajja f'Malta qed tibqa' ferm akbar mill-medja fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Fi kliem sempliċi, il-pis tal-għoli tal-ħajja qed jinħass aktar fuq il-but tal-Maltin u l-Awċin. Fl-aħħar xhur in-nies esperjenzaw dawn iż-żidiet b'mod konsistenti xahar wara l-ieħor u fuq l-ixkafef tal-ħwienet diversi prodotti bażiċi żdiedu fil-prezz, dan apparti l-prezz li wieħed iħallas għal diversi servizzi. Skont l-aħħar statistika r-rata tal-inflazzjoni f'Malta tinsab fil-livell ta' 2.5%. Dan ifisser li l-għoli tal-ħajja f'pajjiżna hija akbar mir-rata li qed jaffaċċjaw in-nies fid-Danimarka, l-Ġermanja, l-Irlanda, Spanja, Franza u anke l-Italja. Pajjiżi li huma kompetituri diretti tagħna fejn jidħol it-turiżmu bħal Ċipru u l-Portugal għandhom ukoll prezzijiet irħas minn dawk li qed iħallsu l-Maltin u l-Awċin. F'Ġunju l-ogħla rati annwali ta' inflazzjoni kienu reġistrati fl-edukazzjoni u fl-indiċi tal-ikel u x-xorb mhux alkoħoliku. Min-naħa l-oħra, il-komunikazzjoni u l-indiċi tal-ħwejjeġ u żraben irreġistraw l-aktar rati baxxi tal-inflazzjoni annwali. Il-Partit Nazzjonalista ilu xhur illi preżenta soluzzjonijiet anke fil-Parlament sabiex tiġi miġġielda il-pjaga tal-għoli tal-ħajja. Iżda Robert Abela u d-deputati tal-Labor kienu ivvutaw kontra.